L-aktar mod sempliċi biex tħallas is-sħubija mal-Malta Union of Teachers huwa s-SEPA Direct Debit. Biex tagħmel dan trid timla formula ta' paġna waħda u tibgħatha lill-MUT bil-posta jew ma' delegat. B'hekk il-miżata titnaqqas awtomatikament mill-kont bankarju tiegħek kull sena. Apparti li hija sikura, konvenjenti u sempliċi għaliex telimina l-ħtieġa li l-membru jsegwi l-kontijiet kull sena, is-SEPA Direct Debit tiffaċilita bil-kbir il-ġbir tal-miżati. B'din is-sistema wkoll l-MUT tkun tista' tiffoka aktar fuq kwistjonijiet ta' importanza trade unionistika u professjonali minflok fuq il-ġbir tal-miżati. B'hekk int tkun qiegħed tajn ukoll il-union tiegħek. Il-Union wara d-direzzjoni tal-Konferenza Ġenerali ser timxi għal sistemi li ma jinvolvux li proċessar tal-flus b'mod manwali. Bl-internet banking jew anki sħubija mħallsa b'sistemi oħra, il-ħlas mill-membri jsir matul is-sena kollha u l-Union tipproċesshom wieħed kull meta jidħol ħlas. Bis-SEPA Direct Debit dan il-proċess jiġi faċilitat peress li dan isir darba fis-sena b'sistema awtomatizzata. Mill-miżat tal-2017 il-ħlas bis-SEPA Direct Debit ser isir matul Jannar. L-MUT dejjem ser tinfurmak qabel dan il-ħlas ikun ser isir. Mill-miżati tal-2018 il-qudiem, il-ħlas se jibda jsir f'Novembru ta' qabel kull sena, kif isir is-soltu b'metodi konvenzjonali. Meta int tibda tħallas bis-SEPA Direct Debit, id-djarju tal-MUT flimkien ma' offerti oħra bħala membru tal-Union huma kollha applikabbli. Inti tista' tiġbor id-djarju tiegħek kemm direttament mill-Union jew inkella minn delegat jew rappreżentant fuq il-post tax-xogħol tiegħek. Il-proċess ta' riżenja baqa' l-istess u ma ġie affettwat bl-ebda mod. Int għandek id-dritt li twaqqaf is-sħubija tiegħek mal-Union kif hemm imniżżel fl-istatut. Is-SEPA Direct Debit f'dak il-każ tieqaf ukoll. Sabiex inti tibda tħallas bis-SEPA Direct Debit, għandek iżżur il-portal mut.org.mt u taħt il-Members Area hemm il-paġna tas-SEPA Direct Debit. Minn hemmhekk kemm timla l-formula ta' paġna waħda u tibagħatha lill-MUT bil-posta jew ma' delegat. Minn barra d-dettalji bħall-isem u l-membership number tiegħek ikollok bżonn l-IBAN li jikkonsisti f'numri u ittri f'31 digit u li dan tista' ssibu fl-istatements tal-kont bankarju tiegħek. Is-SEPA Direct Debit li qed tuża l-MUT qed isir permezz ta' servizzi bankarji tal-BOV, iżda mhix limitata għal min għandu kont bankarju ma' dan il-bank. Is-SEPA Direct Debit hija miftuħa għal kontijiet bankarji kollha. L-MUT wkoll ser tkun qed tassorbi l-ispejjeż bankarji ta' kull tranzizzjoni. Allura int bħala membru mhu ser ikollok l-ebda spejjeż. Xtaqna li jkollna sistema ħafna iktar safe, ħafna iktar trasparenti, ħafna iktar accountable. U l-awditori tagħna kienu ilhom snin twal jgħidulna x'għandna nagħmlu x'm'għandniex nagħmlu. Finalment il-Konferenza Ġenerali tal-Union deċidiet li mmorru għal sistema ta' Direct Debit. U kellna tista' tgħid żewġ options, jew id-Direct Debit li tfisser li wieħed direttament mal-Union jagħmel din il-karta tas-SEPA u nimxu b'dak il-mod jew inkella by check-off mal-employer tiegħu stess. Il-Konferenza Ġenerali, il-sistema ta' check-off ma ġbitiex għaliex dak li jkun ma setax jibqa' anonimu mal-employer tiegħu u allura għażilna s-sistema tas-SEPA. Domna ħafna biex wasalna l-konklużjonijiet għaliex għamilna ħafna riċerka ma' banek differenti u fl-aħħar wasalna din is-sistema illi hija ġusta, trasparenti, safe, ma tistax tiġi abbużata u barra minn hekk hija sistema illi wieħed jista' jwaqqafha meta jrid. Billi aħna bħala trade union dipendenti totalment mill-appoġġ li nsibu mill-membri tagħna u mill-membership fees għaliex aħna dak huwa id-dħul tagħna, aħna l-ewwel qed nirringrazzjawkom ħafna tal-appoġġ li qed insibu mill-maġġoranza assoluta tal-membri u nappella lil kulħadd biex fejn għandu mistoqsijiet jew fejn għandu diffikultajiet jikkuntattjana mill-ewwel u anke jekk għall-argument tixtiequ aktar informazzjoni tiddejqux tikkuntattjawna ħalli aħna nkunu nistgħu niċċarralkom kwalinkwa problema li jkun hemm. Nirringrazzjakom ħafna. Grazzi tal-li rajt dan il-filmat. Filwaqt li nistednuk tikkuntattjana fuq info@mut.org.mt jekk għandek xi mistoqsija jew diffikultà, aħna nkomplu ninkoraġġuk sabiex tajn lill-Malta Union of Teachers fil-proċessi ta' modernizzar tas-sistemi li tuża. Dan sabiex il-Union tibqa' ta' servizz għalik u għal ġenerazzjonijiet ta' edukaturi.